Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Jien kulħadd jafni fuq l-insetti, u għaw min jafni bħala naturalista, għaw min jafni fuq noqtol l-insetti, pest management, insomma u da. U dejjem interessani trobbija tal-insetti, ġifi parti mill-studju ma trobbija tal-insetti. Issa, id-dinja fejn isejra? Tafu kemm hawn problemi bl-agrikoltura, ma nafx kemm il-forma ta' pollution il-bniedem irnexxielu joħloq, sawa? U il-veganizmu, vegetarianizmu affarijiet hekk inħolqu. Waħda mhux bħala health-wise biss, imma waħda biex innaqsu l-krudilta fuq l-annimali. U oħra biex ukoll innaqsu l-impatt il-carbon footprint li qed jagħmel il-bniedem. Ġifi ovvja. Però jien dejjem nemmen li hemm alternattiva, l-bniedem mhux magħmul biex ikun vegetarian biss, mhuwiex herbivoru, il-bniedem huwa omnivoru. Omnivoru tfisser li jrid ikollu ammont ta' proteini ġejjin mill-laħam u mill-pjanti. Sawa, il-bażi hija pjanti vera, però irrid laħam. Is-Sovja ħajkun hemm ħajħodha kontrija fuq il-ħaġa, però ir-realtà dik hija anke snin għax-xedaq tagħna juri li aħna żviluppajna l-moħħ li għandna wkoll għax aħna omnivori, jiġifieri li nieklu laħam u ħaxix. Alternattivi hemm ħafna u dejjem jiżviluppaw, però jien naħseb waħda mill-iktar li nemmen fija hija li l-alternattiva hija li jkollna insect-based diet. U r-raġuni hija di. U l-ewwel nett mhix qed nivvintaw rota jiena, forsi qed nivvintaw rota f'ċertu tipi ta' insetti, però mhux qed nivvintaw rota fuq il-konċett. Pajjiżi Asjatiċi ilhom jiklu insetti millenja. Issibhom fil-kens, issibhom deep fried, issibhom nejjin li tista' timmaġina noħolqu. U jistgħu jippreżentaw mod diskustanti għalina l-Ewropej, però aħna biex nitkellmu fejn aħna niklu il-babbuxu. Daqs kemm hu diskustanti l-babbuxu. U mbagħad niklu l-majjal fih id-diskustazzjoni tiegħu. Jekk tara kif issir biċċa xanga minn annama ħaj sal-berger, żgur ma tmissix, ġifieri. Ġudek qed nitkellmu minn etika kif nitqażżu l-oġġett. U mbagħad għandek sintendi aħna il-fenek huwa il-platt tradizzjonali tagħna. Mur ġib l-Ingliżi jiklu l-fenek. Aħna niklu l-majjal, pajjiżi Iżlamiċi ma jmissuhx. Dik hija kollha perspettiva mhux għax huwa jew ħelti jew le. Kull studju li għamilna fuq insetti li jittieklu juri li huma benefiċjali iktar, ħelti iktar għal konsum tal-bniedem, plus li l-carbon footprint hija ħafna iktar baxxa. Mela, biex nagħti dal-eżempju klassiku, jekk inti titkilo ċanga, baqra trid ħanivvinta 1000 litru ilma, trid ettaru art ta' ikel, plus li ħadd tipproduċi ħafna pollution fejn jidħol il-methane bil-ħmix tagħha, jiġifieri trid ħafna spazju u affarijiet minn dawn. Jien biex nipproduċi kilo laħam magħmul mid-dut, kapaċi tipproduċi ħaġa kaxxa minn dawn. Jiġifieri nitkellmu inqas minn metru, 60 centimeters. M'għandix għalfejn noħloq dak il-volum kbir ta' ħmieġ, ikel, neqret l-art u x'nafien. Jekk nitfa' ġiex kilos tista' tgħid kważi second class ikel, ġew minn dak il-ġiex kilos 2.1 kapaċi noħroġ kilo wieħed mill-aqwa kwalità ta' laħam. Again, mhux qed nippretendi li n-nies jaqbdu d-dud kif nagħmel jien u jiklu għax jien naf li huwa healthy u huwa farmed. Forsi id-dera iddajqek bħalma ddajqek burger nejja. Però minnu dan tista' toħloq powders li tagħmel it-qiegħ. Tagħmel dan il-laħam artifiċjali bħal burger, mhux artifiċjali xejn, mhux magħmul kif aħna mdorrin. L-aqwa protein shakes li anka bħalissa diġà daħlu mhux fl-Ewropa biss, imma daħlu anka f'Malta magħmulin mill-crickets. Hemm fabbrika enormi l-Italja tispeċjalizza fuq il-crickets. Sewwa? U dawn l-affarijiet diġà tant anka l-Ewropa realizzat kemm huma benefiċjali li diġà tat go ahead għal 4 speċi ta' insetti li jistgħu jintużaw għal konsum tal-bniedem. Ġifieri intom mingħajr ma nsaqsu għaw Malta, jekk ma tarawx il-labels fuq wara, hemm prodotti diġà qed jitlu Malta li huma insect-based, farmed insects sewwa. Jien li bażżani mhux dak, bażżani li il-tipi ta' krips u affarijiet li konna niklu fit-tfulitna biex ma nsemmix ditti, għadhom bl-istess
dera, però meta taqleb illum il-ġurnata fl-ingredjenti tara li illum qed isiru minn GMOs, Genetically Modified Organisms, dawk huma perikolużi fejn ġal-qamħa nnifisha hemm il-bex. Jista' jkun li jkun hemm xi parasites jkunu ta' periklu, pereżempju f'daw li jkunu qed jiffarmjaw. Ara, pathogens dejjem jista' jkun hemm, però sissa m'għandna l-ebda evidenza, mhux bħal m'għandna evidenza bil-medkaw, bil-foot and mouth u ħafna mart ieħor. Fl-insetti sissa l-insetti li niffarmjaw m'hemm xejn li jindika li jista' jkun hemm mart li jittieħed għall-bniedem. Issa speċjalment meta da jiġi proċessat, jiġifieri sa jiġi ħajjitnixxef, ħajġi powdered u ħajjieħu shape kompletament differenti li inti qed tara burger normali però magħmula minn daw it-tip ta' insetti. Hemmhekk oltre li jekk kien hemm xi ħaġa li raġa ġie pastorizzat u waħdu. Tkellimna kont qed li kilt l-iskorpjon qed li ma tantxu safe skorpjon. U kil dak id-dudu s-sentopita Fimni, daw kumbat, inti meta qed tikol oġġett nej, speċjalment mis-selvaġġ, jista' jkun li jkun hemm parassiti li iġġorhom, isawa, plus li għaw miljuni ta' insetti, percentaġġ żgħir li nafu sissa nafu għax jista' jkun qudiem li huwa sejf għall-bniedem. Jien ix-xewqa tiegħi li ndaħħal 5 speċi u li qed nagħmel għalissa qiegħed li din l-ispeċi qed irrabbija għal konsum tal-annimali, ġifieri għal konsum ta' rettili u ta' safar. Il-qoddim nixtieq indaħħalha wkoll fl-akwakoltura u nixtieq indaħħalha għal pets tagħna bħal klipoqtatis, ġifieri mhix qed ngħid li klipoqtatis ħantuhom id-dud, intuhom pellets, dry food magħmul minn dawn l-insetti. Però x-xewqa ultimata tiegħi hija li dan l-insett jispiċċa għal konsum u proċessat jekk jista' jkun anke lokalment għal Malta u għal barra minn dal-insett, imma l-approvazzjoni tieħu snin twal. Ġifieri jien kull pass dejjem huwa rebħa għalija. Ġifieri kif qiegħed bħalissa nista' nużah għal rettili u għall safar. Ġifieri hemm domanda li qas inlaħqu magħha. Il-qudiem nixtieq li jkun għal pets u iktar l-ultimatum huwa li jkun għal konsum tal-bniedem. Aħna min-naħa tagħna nagħmlu ħafna riċerka apparti l-exterminator u affukat fuq pest management. Aħna nagħmlu ħafna riċerka fej nistgħu nikkonservaw speċi mhux l-ewwel darba tidħol speċi ġodar li tkun benefiċjali. U nagħmlu ħafna wkoll testijiet aħna personali li nittestjaw mhux kemm inġibu prodott minn barra minn Malta, għax li jaħdem minn barra minn Malta mhux dejjem jaħdem fuq Malta. Allura jien dejjem nipprova il-prodotti u dejjem inżomm stok ta' insetti iffarmjati minn għandi pereżempju il-wirdien għall-komuni. Dik dejjem inżomm stok jiena, stok kbir, biex nittestja l-kimika fuqha qabel ma mmur għand il-klijent tiegħi u immur mhux nittestja għand il-klijent, nittestja għandi l-ewwel sewa. U peress li dejjem irrabbi jien, dejjem ix-xewqa li nara kif imorru l-affarijiet. U bat diversi tipi ta' insetti u waħda minnhom il-Morio worms li hija super worm beetle insomma. Jew Morio beetle għandha ħafna ismijiet. Bdejt nisperimenta fuqha, imma kulħadd bdejt ninnota li fl-Ewropa rabbu ħafna mealworms, imma di dejjem skarsa. Ir-raġuni skarsa nifhem għax iċ-ċiklu tagħha biex trabbija huwa antipatku. U għamilt viċin sena nesperimenta modi differenti biex nipprova nagħmilha kummerċjalment vijabbli. U tista' tgħid irnexxieli. Kif irnexxieli kellu jmur investiment pjuttost naqa' kbir fuq għadi. Għandek l-investiment tal-kaxxi, tal-materjal biex iddaħħal u tagħmel ħafna investiment ta' esperimenti ta' ikel, kemm jista' jkun ikel naturali minn fejn ħaġġibu kif ħajamel ukoll kommerċjalment vijabbli. U insomma fil-qasir irnexxieli għamilt ftit beħ u rejt il-partners tiegħi li isma' dawn huma vijabbli, din ħaġa jekk niffokaw fuqha imma tidvera tiffoka fuqha. U apparti li mmexxi l-kumpaniji l-oħra tista' tgħid jiena l-ewwel fajtin full time, nesperimenta u mbagħad impjegajt in-nies. Esperimentajna u sibna l-aħjar ħaġa at this stage huwa li jkollna diversi żoni differenti fejn jirrabbu l-annimali għax jekk ikollok kollox ikkonċentrat, jekk għall-ars qatt tifrixlek xi marda jew xi ħaġa, jieħodlok kullum kien. Allura għandna ħafna kompartamenti differenti, dan huwa wieħed minnhom fejn l-ewwel nett ikun viċin ta' technician tiegħi ħadd it-technician joħsib
part-time, full-time l-istok tiegħu u mbagħad aħna nixxerjaw l-istok jew inkella ngħidu wara ħajinbijaw 10 kilos minn żona A, ħajinbijaw 20 kilo minn żona B. Imma li jkollok is-separazzjoni nafu li jekk għandek post ġi kontaminat, mhux ix maridlek l-annimal biss, pereżempju għandna tip ta' parassita, tip ta' brimba li tattakka id-dudu, sawa? Allora, meta dil-brimba ma taħlis minna, ikollok tnaddaf, tiddizinfekta dak il-żona partikolari. U ġrata, inti tibda tinduna bil-mod hemm brimba Malti li tattakka ħomlok u tibda tikollok kwantità kbar. Sawa? Hemm tip ta' baħrija li tiġi mal-ġwies li ma tfixkilniex, imma jekk ma tagħtix kasa u ma taqbadix, tispiċċa timlik. Allura, inti għalek ikollok zoni differenti biex inti dejjem ikollok backup plan, sawa? U binna insomma, minn dal-istok u dejjem nirfinaw u mhux tal-li biss qed nżid fin-numru, tal-li jiena l-istok li bdejt oriġinarjament dejjem nirfinaħ biex inġibu aħjar. Mela nażel l-ikbar, nażel l-iktar effiċjenti, l-iktar li għandu ċiklu kapaċi jaġlu malaj. Nipprovaw temperaturi differenti, substrates differenti, ġifieri provajna kull tip ta' ġwis li jeżisti lokali, provajna affarijiet naturali, provajna ħxejjex naturali, affarijiet li ssib fis-selvaġġ. Imma sintendi li mbagħad jibqa' sostenibbli. U daw il-passi mbagħad iwasslu ka' riżultat li ngħidu isma' jaqblina naħdmu bil-bajtar ta' mhux bit-tuffieħ, jaqblina naħdmu bil-karotti mhux bil-patata. U affarijiet hekk, tittoqgħod attent għax kollox huwa kontaminat bil-bex, inkluż l-affarijiet li jeklu n-nies. Kollox ikkontaminat bil-bex, ġifieri dawn l-annimali jiena ma nistax inbiħħumlok bħala oġġett naturali jekk qed tintihom biex nagħti eżempju kaboċċi bil-bex. Allora l-oġġett irid ikun kemm jista' jkun organiku kemm hu possibbli. Kemm hu possibbli hawn Malta jien qatt ma ħaniċċertifikhom 100% organic f'dan l-istadju għax fil-verità Malta ma jeżisti xejn 100% organic. Meta bniedem qed jgħidlek li huma naturali jista' jkun, però min jgħidlek hawn Malta li qed ibih organic mhux possibbli. Għax inti biex tkun iċ-ċertifikat organiku irid ikollok pereżempju l-għalqa 5 kilometri il-bot mill-eqreb triq. Għaw xi għalqa Malta li qiegħda 5 kilometri il-bot mill-eqreb triq, jew inkella inti qed tipprova tagħmel ħittek biex iżżomm kollox sewwa u ta' ma ġembek imur bex. Bir-rieħ il-bex jiġi għandek hija ċiklu katina. Jekk nuża anke ħmix tal-annimali biex nisperimenta jew hekk, tkun taf x'kienet il-baqra. U dak x'wassal fil-prodott. Jiġifieri l-aħjar li nista' ngħid. U nista' niċċertifikhom għax qed nagħmlu scientific papers fuqhom qed nissempilja kull stage fl-insett jiġifieri u x'qed jiekol x'mhux qed jiekol, però dik li bniedem jipprova jbieħlek oġġett li huwa 100% organic. Forget it jekk huwa magħmul mill-Gżejjer Maltin. Allora qed nipprova nagħmel the best of the best fiċ-ċirkustanzi Maltin. L-annimali nżommu humane mill-bidu sal-aħħar jgħixu ħajja tagħhom, pereżempju kemm jista' jkunu żgħid insetti li jgħixu f'ħajja cryptic, jiġifieri fid-dlam. Mela jiena irridu dlam, irridu sħana, irridu l-umdità, irridu l-ikel. Għandhom l-arja, għandhom il-paċi tad-dinja u kwiet kemm trid. U ġifieri stages differenti, dejjem ittihom optimization biex huma jgħixu ħajja aħjar, imma iktar minn hekk, iktar ma ttihom il-kondizzjonità ideali, iktar se jtuk frott ideali. X'isema l-kumpanija? Il-kumpanija semmini hija Insectopia. Ix-xewqa tagħna dejjem kienet Insectopia għax vera jimbdejt bil-Morios, imma diġà qegħdin nisperimentaw bit-tliet speċi ta' wirdien. Qed nisperimentaw bdut b'ħanfus ieħor, ġi speċi ta' ġurati, crickets. U naraw il-bażi tagħna hija il-Morios, però l-qudiem naf li ħan nimirħu affarijiet oħra. U dejjem kelli x-xewqa ma nafx kemm sostenibbli Malta li nagħmel insect village. Jekk xi darba nagħmel jien nixtieq nagħmel fabrika li nixtieq nagħmel villaġġ tal-insetti fejn nagħmel mużew edukattiv fuq l-insetti u nagħmel mużew li inti tista' tidħol f'żoni differenti fejn għandek il-familja tal-ġurati qed tarħhom ħajjin sections. Butterfly house, moth house. Nixtieq nagħmel kamra kbira bil-wirdien u dik hija xi ħaġa biex apparti li tiċċallenġja n-nies turjom il-sbuħija l-biodiversità ta' dawn l-annimali. Meta ġieli rrekordjajt il-kollezzjoni tiegħi tal-wirdien, in-nies mal-kelma wirdien jibżgħu. Qed jaraw il-wirdiena partikolari, però meta tara l-biodiversità li teżisti f'dawn l-insetti, għandek wirdien li jixbaħ il-frifet, għandek il-wirdien li jixbaħ il-ħanfus, għandek wirdien li jimmimikja wirdien ieħor.
U kemm huma benefiċjali, kemm id-dinja ma ddurx mingħajrhom, kemm huma importanti fl-ekosistema. Dawn l-affarijiet li rid neduka n-nies li minn villain wieħed mhux kollox ħażin. Immaġa niġġudikaw id-dinja fuq Arnold Ċiberas biss huwa l-umanità. Jew Hitler huwa l-umanità. Jew Mother Teresa hija l-umanità. In-nies magħmulin minn 4 biljun ruħ ta' nies komplessi li jagħmel u l-istess hija l-konċett tal-insetti. Id-differenza hija li jekk inqerdu n-nies, id-dinja tieħu ruħ, jekk inqerdu l-insetti tispiċċa d-dinja. Mela, il-proċess tal-Morjows huwa da għandek il-ħanfusa. Sewa, il-ħanfusa għandek il-nisa u l-irġiel, hemm proċess biex iwassluha. Bażikament il-ħanfusa kif ikollha kundizzjonijiet ideali tbidlek. Il-bajt huwa mikroskopiku bil-kemm jidher, imma aħna impoġġu indikaturi biex kif ifaqqas għax id-dudu jkun ukoll mikroskopiku tista' tgħid. Ħallilna mark li nindunaw li hemm il-bajt. Il-żajr, il-larva, il-xat jgħidulu bil-Malti. Kif naraw hekk, l-ewwel ħanfus kif ibid dejjem inneħħuh minn kaxxa l-oħra biex għax għandu tendenza kannibalistika wkoll. U mmexxuh u jibqa' jbid sakemm imut. Id-dudu ix-xatt jiekol sakemm jikber kif rajtu hemmhekk isir madwar 5 ċentimetri. U il-problema tal-Morjows hija li huma fin-natural jgħixu iżolati, allura hekk tħalli dud flimkien qatt ma jagħmlu il-proċess tal-pupation biex isiru ħanfusa. Jiġifieri hija biċċa xogħol antipatika ħafna li dan id-dudu rridu noħolqulu kundizzjonijiet fejn hu ħossu waħdu biex isir pjupa. Kif rajt f'idejk, pjupa bil-Malti ngħidula fostqa. Kif isir fostqa nistgħu nitfgħu flimkien, nerġgħu nitfgħu flimkien, ifaqsu, nażlu bejn nisa u irġiel biex nagħmlu ratio tajjeb u nerġgħu nibdew iċ-ċiklu. Hemm ħafna xogħol manwali, hemm ħafna proċessi manwali, hemm proċessi fejn waqt li d-dudu qed jiekol mod, waqt li qiegħed ħanfusa jiekol mod ieħor, titiżżommhom ċertu ikellu b'ċertu kondizzjonijiet sħana u nditaw kollox, u biex inti tkun tista' tagħmel harvest tajba, u mbagħad għandek ħafna dak li ngħidulu R-bill sieving li inti l-klijent bħalissa d-stage li qed intiħalla safar mhux ħadd tieħ dat-taħwit, trid ittieħ id-dudu nnifsu ġimgħa qed kilo dud li jaqbad bil dud biss. U hemm proċess kif tagħmlu u tpoġġih għax bil-pressure ta' xulxin id-dud jista' jaffeċ il-xulxin huwa proċess ikkomplikat ħafna. U hekk daw jistgħu jittiklu jew le? Issa, id-dudu jista' jittikol at any stage. Ovvja nej l-aħjar jittikol qabel ma jkun l-istadju qabel il-pjupa, qabel il-fostqa. Il-ħanfus ma jistax jittikol, aqqas mill-annimali għax il-ħanfus jipproduċi ċertu toxins, ċertu wejjaħ li huwa diskustanti. Għaw diversi tipi ta' ħanfus li jistgħu jittiklu, għaw il-mealworms ukoll jista' jittikel, dak huwa wieħed mill-insetti, wieħed mill-4 insetti fl-Ewropa li huwa reġistrat li jista' jittikel għal konsum tal-bniedem u l-ikbar industrija fejn jidħlu ħanfus għall-ikel huwa l-mealworms. Il-Morjows għadhom lura, għalhekk dejjem out of stock u mhux available x'nagħmel. Però għaw diversi speċi oħra, fit-tropics jiena doqt xi 15 speċi differenti. Però ma niċċajtawx, importanti li ma nsemmux stejjer Maltin fil-passat fejn kien hemm individwi marru għax xi ċajta jew għax imħatra tafaw inseġġa ħalqhom u spiċċaw diżabilità omorhom jekk ma titlifx ħajtek. Jiġifieri tiċċajtawx għax hawnhekk qed irrabbu tip ta' ħanfusa, kull ħanfus li hemm barra tista' taqbad u tmur titfa' f'ħalqek, xejn jew xi ġurati, dabħal jeżistu wkoll friefet li huma tajbin għall-ikel u friefet tossiċi. Fil-verità anki l-bebbux mhux tajjeb. Anke l-bebbux, ġifieri aħna fortunatament inna millenja nies jisperimentaw xejn benefiċjali, annimali benefiċjali, insetti benefiċjali u qegħdin naħdmu fuq il-passijiet tal-ġganti. Sewa, jien qed tisperimenta fuq insett li diġà konna nafu li tajjeb għall-ikel għall-annimali u għan-nies, però peress li diffiċli biex trabbih,
ma kien commercialment viabli. Jien qed nipprova waslu li jkun commercialment viabli għax il-benefiċċji li għandu huwa ħafna differenti mill-mealworms. Fejn jitlu xaħam, proteini u affarijiet oħra.